Pink Panther seri kun qed jiġi mwassalilkom grazzi għal Royal Canin, Borch Cardona Company Limited, Pet Love, Wendy's Patisserie, Piscopo Gardens, Pet Market, Mera Dog Food, Idea Natur 2000. Weekend ta' jepil kulħat wasna l-programmi uħor ta'na Pink Panther u ma' jissa xin għankab din l-iskeda ħajkonna ma'na Dr. Nicole Falson. Nick, mi għaf kemm l-iskeda jili qed nagħmlu flimkien dejjem nagħtu diversi pariri u kif dejjem ngħidu prevention is better than cure, so aħna nkunu informati u kif dejjem ngħid kull skeda ngħaddu minn xi esperjenzi aħna jgħidu isma' dan huwa suġġett li aħjar li nitkellmu fuqu. U hekk ħanagħmlu wkoll din l-iskeda grazzi għal Dr. Falson li ħajkun ma'na ovvjament b'mod regolari. Nick, dan is-sajf qisu kien għadda xejta alarmik fuq il-social media. Fuq kazijiet ta' klip li bdew imutu, b'dak li jissejjaħ il-virus tal-parvo u bdew jiedu minnhom imma xorta kien bil-kelb kien għax ħafna nies jiedu ma kellu vaccine, kien bil-vaccine imma l-klip bdew imutu żgħira. Żgħar, kien hemm qisu xi ħaġa komuni li kienu ħafna minnhom kollha jishom under one, jishom kienu għadhom żgħar minnhom, kien hemm xi eċċezzjoni li kienu iktar. Ħanibdew minn hemmhekk, il-parvo li jisuk meta semmih għal min jafu jgħidlek xi ħaġa perikoluża ħafna. X'inhu eżatt il-virus tal-parvo? Mela, parvo huwa virus, allura huwa mikroskopiku ma narawx, huwa komuni ħafna f'Malta, speċjalment meta jkun hemm xi heat wave, jiġri fis-sajf dejjem ikun hemm dak il-peak ta' parvo li bdew naraw ħafna aktar każijiet bħalissa ma tantx tara. Imma ma jfissirx għax ma tantx tara tabbuża. Allora importanti għalhekk dejjem inħeġġu aħna isma importanti li tlaqam il-kelb qabel ma joħroġ barra, jew qabel ma ġġibil xi ħadd li jara l-liter, oqgħod naqra attent. Ġifieri iddaħħalx nies għax ma tkunx taf fejn marru, forsi marru ħdej liter ieħor li kien marit ġew huma carriers u ġabu l-mikrobu ġewwa. Ġifieri dan il-mikrobu nsibuh ħafna drabi barra fit-triq, okej? Jew inkella ma' żraben għax inti ma tafx iddaħħal miegħek minn barra. Okej, fuq il-bejt bit ħaġnien u hekk, aħna kemm il-darba ngħidulhom jistgħu joħorġu hemmhekk. Imma barra fit-triq kemm jista' jkun le. U kemm jista' jkun ma tħallix iż-żraben tiegħek ta' barra fil-viċinanzi għax kemm jista' jkun jekk inti rfist xi ħmiġ ta' kelb ieħor li kellu l-mikrobu inti daħħal dak il-mikrobu ġewwa. So ideally jekk għandek kelb li għadhom mhux fully vaccined. Ma daħħalx ma tħoġ biż-żraben. Kemm jista' jkun. Jew ma tħallix jilab bihom. Eżatt. Okej. Sa ħafna nies jagħmlu dik il-biċċa xaruta bid-disinfect, it works as well. Issa, is-sintomi s-soltu jolqtu il-klip li jew m'għandhomx tilqim, jiġifieri ġriwi li jkun għadhom żgħar, jew klip li ma jkunux imlaq minn sew, meta ngħid sew ifisser is-soltu mhux mingħand veterinarju. Għax sfortunatament għad issib nies li jirnexxilhom jinaqmu l-klip tagħhom mhux wara check-up ta' tabib. Jew klip li oħna ġelja li ma jkunux imlaqmin regolarment. Ok? Issa, fuq li ġara das-sajf. Das-sajf kien hawn passa kera ħafna u bħal ma jkun hawn ħanqabbel u m'għandux x'aqsam fl-istessin influenza tan-nies li tgħid jien għandi tilqima, pereżempju. Xorta waħda jista' jabdek, issa s-soltu l-parvo sa qabel dis-sena tista' tgħid min kien imlaqam resta xxurd li mhux sa jaqbdu. Dis-sena kellna każijiet fejn ċertu klib xorta laqtuha alla volja kienu mlaqmin. Jista' jkun kont xi virus ġdid volli iktar potenti? X'aktarx kien strain iktar virulenti, ġifieri iktar potenti u iktar irrid. Jew il-kelb dak il-ħin dak il-moment meta ġie in kontakt mal-virus ma kellux immunità tajba biżejjed u naf kelb ħanejt fuq esperjenza li laqamtu jien, għalhekk mhux qed ngħid għax laqamtu jien tajjeb, imma aħel laqamtu jien u l-daw qed tilhom isma' dan take it easy ma jistax jimrat. Imma qabdita il-marda u kienet sa tmut u bil-kura li kien hemm li ġiet mogħtija il dal-kelb għaddiela. Issa għalfej din il-kelba qabdita u din go the retriever, jiġifieri tgħid
kollettiva, tikota jiċċewawa forsi naqra frejlu żgħir kollox. Kif qabada? Imma it-teoriji huma miljun tista' tgħid forsi meta tajt għat-tilqima ir-reaction tal-ġisem għat-tilqima ma kinitx kif xtaqta jiena, ġifieri il-response tal-antibodies. Forsi dan il-virus ma kienx eżattament bħat-tilqima li tajta. Allura irnexxilu forsi kien ħajġi għall-period, allura d-difiża naqset. Walla, you know, ħafna teoriji, ma mhux ħanipprova niġġustifika, imma kien hemm klieb li alla volja kienu mlaqmin u taking care of, xorta, sfortunatament ġew in kontakt ma' dal-virus. Issa iktar ma jkun żgħir u iktar ma jkun mhux imlaqam il-kelb, iktar hemm ċans li jmut. Għax dan huwa virus li l-ewwelet il-kelb jieħduh billi jew jiġu kontakt ma' kelb li għandu l-mikrobu, jew ixhom jew jilaqgħu xi ħmiġ ta' kelb li jgħaddu kif eliminaħħa, xi s-soltu da jeliminawh jew jirremettuh jew jarja. Ngħidu kif nieqiex ħaġa faċli meta toħroġhom dawra klieb li fihom ovvjament ta' klieb oħra ma jagħmlux sfortunatament. Dogs. U huwa virus li jinsedja il-gastrointestinal tract, jiġifieri l-istonku u l-musrana. U l-imsarin huma jisu brush-like structure, jiġifieri hemm ħafna strutturi jishom swaba ħanejdu hekk li jassorbu l-ikel is-soltu. Imma dal-mikrobu imurġu fihom u jqaċċatom. Allura meta l-imsarin iħossu li hemm dak il-mikrobu jiġġennu, allura jagħmlu ħafna diarrea, u d-demm biex ikun hemm dik ir-rieħa partikolari, tipo kelb kważi tista' tgħid li għandu l-parvo bir-rieħa. Għax hemm dik ir-rieħa partikolari ta' demm. U li jkun mitluq ħafna, jaqta' l-ikel, jirremetti kull ma anka li jekk m'għandux jirremetti, jirremetti, jibbi very down, depressed. Jekk trid tkonferma tista' tagħmellu test, ġifieri neħdulu swab mill-ħmiġ li jkollu fil-wara tiegħu u żidlu xi żewġ reagent u tagħmel test, imma is-sintomi juri. Eżatt, issa. U di xaġa urġenti u xejn tkun. Iva, dan kif qed ngħidu, iktar ma tħaqtejt wieħed se naraw ħanħalluh. Ċans it-teret jinqataw. Għax li għandek m'għandekx meta tieħdu għand il-vet, il-vet m'għandux għandek l-injection tal-ħajja u ħajġi tajjeb. It's supportive therapy. Ġifieri tih ħafna drib fil-vina idealment li jżommu hydrated, antibiotic biex tevita infection sekundarji fl-imsarin, antiemetic biex ma jaqlax. Jiena personalment ma nagħtix kontra d-diarrea, ġifieri jekk għandu. Ħalli joħroġ il-mikrob, mhux hekk. Mbagħad hemm min qed juża tal-aħħar antivirals. They are quite expensive, they work. U hija kif taqma' tgħid f'Malta naħseb hija mediċina mill-ġodda ħanejdu hekk. Li jgħinu ħafna fil-fatt hemm iktar perċentwali ta' survival fil-każijiet ta' parvo dal-aħħar minn qabel. Qabel tgħid għandu l-parvo. Kundanna l-mewt. Għandek ħames tim ċans nippruvaw bid-drib whatever. U imma ġili kollok klib tgħidha ħajmu taqda u jgħix. U oħrajn li jkunu tal-ġen u jmutu. Ġifieri it's a gamble, m'hemmx da jgħix da mhux se jgħix. Imma klib li kollhom it-tilqima soltu għandhom iktar ċans ovvjament li jew ma jiġux in kontakt magħha jew li jgħixu. Issa din dal-strain li kellna das-sajf nevis ma nafx jekk saru xi testijiet. Biex inqabbel xi ħaġa simili sentejn jew tliet snin ilu kien hemm passa simili tal-VHD fil-fnek. VHD 1 u mbagħad kien VHD 2 u ħarġet til-qima speċifika biex il-fnek nlaqmuhom ukoll biex ikunu resistenti għal. Jien għandi feeling kbir li kien hemm xi ħaġa simili. U fil-fatt ħafna klieb ħafna nies ġew alarm dan kemm is-social media kif qed inti għax social media huwa hekk ukoll. U kien hemm dawk isu domandi antipatki. Jgħidu lek isma' inti laqamtuli. Protett. Sa jiena f'dal-każijiet ma nistax nagħti il-garanzija 100% għax kif qed lek fuq dak il-gold retriever li laqamtu jienu kont ċert li mhux taqbdu qabditu. Ġifieri ma nkunx naf inti meta tieħu il-qima il-ġisem jinduna li hemm dak il-mikrobu u jikkreja difiża. Issa jekk id-difiża mhix biżejjed, meta jerġa' jiġi kontakt ma' dak il-mikrobu jekk m'għandux reaction biżejjed, il-mikrobu ħajaffettwak. Imma jekk id-difiża tkun kreat immunità biżejjed b'saħħitha, meta jiġi l-mikrobu fuqek, bum, titfgħu lura. So nik l-aħjar qed nitkellmu hekk il-papis minn ta' żgħira nibdellhom il-vaccines idi li għandhom jieħdu tliet darbiet u xejn. Iva, inti as early as 5 weeks u raġunar għax 5 weeks u mhux 6 u mhux 8 u mhux 10 hija li meta
ġriwi jixorbu l-ħalib tal-om, jikun qed jieħdu l-kolostrum. Sal-kolostrum huwa ħalib mimli proteini u mimli difiża tal-om. Imma dak wara ħames ġimgħat jibda jonqos. U jekk jonqos ikun suscettibbli ħafna, jkun jisu danger zone. Allura inti tieħed til-qima biex l-difiża terġa' tqajjima. Mbagħad wara 3 to 4 weeks terġa' tieħed tieni waħda u 3 to 4 weeks terġa' tieħed tielet waħda. U mbagħad il-vet jellek issa jista' joħroġ il-kelb imbagħad ħafna darba wara tielet waħda. Ċertu klieb bħal Rottweilers, Dobermans, dawk ġenetikli pushed u delikati ħafna, inħeġġu li jingħataw ir-raba' til-qima. U mbagħad jibdew joħorġu. Mat-tielet injection soltu li tingħata ċ-ċippa. Mbagħad ngħidu kull sena tittingħata l-booster. Booster. U dik għaliex biex tkun u batnik ukoll. Biex l-ewwel injection l-ewwel ta' ħames ġimgħa tkun specifically against parvo. Parvo waħdu. Wara tliet ġimgħat jew erba' ngħidu l 7-1, ġifieri tkun parvo, distemper, influenza, adenovirus, leptospira, u tejn oħra dejjem nisihom. Imma importanti. U mbagħad wara tliet ġimgħat l-aħħar waħda tkun din is-7-1 irġajna. Okej. Mbagħad hemm til-qim optional, jiġri hemm il-kennel cough, dik is-soltu tingħata meta l-klip imorru għax-shows jew ġo kennels jew fejn jkun hemm ħafna konċentrazzjoni kbira ta' klip. Hemm tar-rabies li hija optional, is-soltu tingħata l-klip li jisiru l-ewwel. U mbagħad hemm tas-sandfly. Optional ukoll f'idejn is-sit mhux obbligatorja. Qabel kien hemm waħda biss issa oħra wkoll. Qabel kien hemm waħda tieħu test tad-demm u tliet injections 3 weeks apart u mbagħad waħda fis-sena. Issa ħarġet waħda once a year. Dejjem ovvjament navvanzaw. Eżatt, dejjem navvanzaw. U mbagħad kull sena tieħi l-booster. Kull sena issa l-booster tingħata minħabba l-fatt l-istess ħaġa nifri. Jiġifieri inti ora tajtu t-tilqima allura d-difiża qiegħda quite high, jiġifieri hekk b'saħħtu suppost jiflaħ ma jimraċ kontra dawk il-mart li tajtu, mbagħad wara sena tibda tmajna xi ftit. Qatt ma tinżel baseline, imma jekk inti tinżel ftit xorta jkun hemm dak il-grade ta' suscettibilità għal mikrobu iktar virulenti. Eżempju anke l-leptospira li ħanitkellmu fuqha fil-programm li jmiss, hija marda antipatika ħafna li tolqot il-klib u tista' tolqot il-bniedem. U it's a killer. Jiġri sija fl-annimali u sija fin-nies. Imma aħna nlaqmu kontrija, jiġri jekk il-kelb ikun protett kontrija u dit intiġi jew mill-gdim tal-ġrieden jew mill-pipi tagħhom. U l-kelb taqbdu suffera kbira, denjoli u jien jimra dan il-mikrobu mill-pipi tiegħu, ħmiġ tiegħu, ir-remettar tiegħu, bżiq tiegħu li l-owner ma jkunx jaf u għalhekk imbagħad jimordu n-nies. Jiġri aħna meta naraw kelb bis-suffejra Ingwanti mill-ewwel u naqra a step back, toqgħod naqattent ukoll. Għalhekk illum ngħidna l-importanza li nimxu ma dak li jdinna l-veterinarju tagħna, speċjalment meta jkollna puppies ta' qiegħda żgħira li premura kbira ma tidħlux biż-żraben sa kemm ikun fuq il-vaccine u xorta kif qed naraw bħalma ġara dan is-sajf jista' jkun ikun hemm xi virus ġdid. Jiena ħafna drabi kif jafni kol sew meta nibda naqra mela ġewwa kwarantina għal ġewwa sa kemm jgħaddi nippreferi nieħu dak il-pass milli nirriskja għax dejjem ma tafx kif qed ngħidu minn ġewwa l-klieb l-immune system tagħhom kif inhu u x'jista' jiġri għalhekk dejjem ovvjament għandu pass lura. Però bħal dejjem jiena nirrikomanda kif naraw il-pets tagħna ma jifilħux ma nieħdux riskju ma nittardjawx u mill-ewwel naħduhom għall-veterinarju tagħna. Kemm inti tl-aħħar ħaġa, għax aħna forsi nieħdu għana for granted u anke nitbismu ngħidu l-istress. Stress hija xi ħaġa attwali sija fil-bniedem ukoll fl-annimali tagħna. Issa stress ma nifhmux aħna ġi xi kont jew jien naf jew inkwiet jew. Mhux l-istress li jaqfet walinna. Le, imma tipo jien naf pereżempju s-soltu tmur id-dar fis-sitta llum mort fis-seba'. Għalihom stressanti. Biddiltu l-ikel. Id-dawra mhux tas-soltu, is-sħana, il-bart. Daw kollha. Daħal pett ieħor. Dak stress enormi. U daw ma jistgħux jien naf jisfugaw kif iridu kif jagħmel il-bniedem ma ngħidu. Allura l-istress idnaqqas id-difiża tal-pezz tagħna li jista' jikkawża problemi oħra. Grazzi għafna Dr. Falzon, ikun mala fil-programmi li ġejjin, minna ħata nħamlu issa waqfa għal-reklami. Ibgħat lilna ritratt tal-pet tiegħek fuq pinkpanther@one.com.mt. Ir-ritratti kollha li ntbagħtu ser tkunu tistgħu tarawhom fuq il-paġna ta' Facebook ta' Pink Panther. Kull xahar min ikollu l-aktar likes jirbaħ. 7 euro voucher fi prodotti Oasi. 10 euro voucher fi prodotti Enova. 5 euro voucher fi prodotti Pura Natura, 7 euro voucher fi prodotti Carnelove, 10 euro voucher fi prodotti Inodorina,
10 euro voucher fi prodotti Life Cat jew Life Dog. Dan kollu grazzjal Idea Natur 2000. Kif ukoll 25 euro voucher mingħand Borg Cardona Company Limited. Pink Panther jixtieq ingrazzjal lil dawn il-kumpaniji. Studio 9 għall-amara u aċċessorji tas-sets. JB Stores għat-tapit. X-Science Design Center għal-printings. Borg Cardona Company Limited għall-aċċessorji tal-pets. Pet Love għal-grooming u l-biss tal-membri berba' saħin. Kif ukoll Wendy Patisserie.